Matteos, grazzi. Grazzi ħafna lilek. Qabel ma nagħlqu il-messaġġ jew l-appell tiegħek lit-telespettaturi li qegħdin jarawna llum. Prosit, il-messaġġ tiegħi li l-ewwel qabel kollox qatt mu tard, aħseb mhux biss fil-lum allura kif tixtieq tħossok illum, imma kif tixtieq tħossok tidher u kif tkun saħħtek anke għada, importanti ħafna wkoll, u aħseb ukoll x'ħaj jiġri lil min tant tħobb jekk inti ma tkunx tajba, ma tkunx tajjeb, f'liema sens. Jekk m'intix b'saħħtek, min se jbati? Jekk inti ma tistax pereżempju toqgħod ma' tfal jew ma' niputijiet tagħmel il-homework għax ma tiflaħx għax marida, min se jbati? Jekk tixtieq tilab ma' niputijiet imma m'għandekx saħħa, min se jbati? Jekk inti għandek bżonn twassal l-tfal x'imkien imma ma tistax issuq, min se jbati? Għax normalment kif għedna l-ewwel Marko fejn hemm laqda hemm is-saħħa u jekk f'dik laqda jkun hemm il-membri il mhumiex b'saħħithom, dik laqda ma tistax tkun b'saħħitha ħafna. Għal daqstant aħseb fik u f'ħadd ieħor ukoll u dak l-eżerċizzju ħajkun qed joħsibkom kollha kemm intom. Grazzi Matteos. Grazzi lilkom. Dak il-messaġġ tant pożittiv u tant b'saħħtu nkomplu nieħdu kikra te lura fl-istudio.